Il-qorti fetħet b'urġenza l-4 filgħaxija meta Gordon De Bono ta' 46 sena u martu Yvette Marie De Bono ta' 45 sena, it-tnejn miwitilajn, ġew mixlija li wettqu qatti ta' ħasil ta' flus, każ li jafilaħħaq il-miljuni ta' euro. Il-kummerċjant taż-żejt u martu ġew akkużati b'ħasil ta' flus wara investigazzjoni li saret fuq allegat kontrabandu. Il-Maġistrat Caroline Farrugia Frendok konfermat li De Bono u martu kienu qed jidhru fil-kapaċitajiet tagħhom bħala diretturi ta' 11-il kumpanija. Gordon De Bono waħdu ġie mixli wkoll li għamel dikjarazzjoni falsa lill-awdituri, eret jew falsifika dokumenti uffiċjali u ppreżenta dokumenti b'mod fraudulenti. Gordon De Bono li bes ġakketta ħamra u jeans għall-ewwel qal li kien bla xogħol, imbagħad talab il-qorti biex tħallih jikkoreġi d-dikjarazzjoni tiegħu biex jgħid li huwa jaħdem għal rasu. Gordon De Bono wieġeb mhux ħati għall-akkużi, filwaqt li Yvette Marie ma wieġbet għall-ebda mistoqsija li saret waqt l-eżami inizjali. Il-qorti ordnat li friżar fuq il-proprjetà mobbli u mmobbli kollha li tappartieni lil koppja De Bono u l-11 il-kumpanija tagħhom. L-avukat Roberto Montalto li qed jidher għall-akkużati sostna li kemm Yvette kif ukoll Gordon De Bono ma kellhom l-ebda kundanna qabel. Iżda f'dan l-istadju il-qorti waqt li nnutat l-investigazzjonijiet kienu għadhom attivi ħafna ċaħdet il-libertà proviżorja. Intant f'arrest separat l-assoċjat ta' De Bono, Sean Higgins, ġie akkużat ukoll b'ħasil ta' flus u wieġeb mhux ħati filwaqt li talab il-ħelsien mill-arrest. L-ispetturi Joseph Sherry, Omar Caruana u James Turner mexxew il-prosekuzzjoni flimkien mal-avukati Elaine Merċieqa u x'inizjat soppardja la mango mill-uffiċċju tal-Avukat Ġenerali.